Lejliet l-aħħar jum tal-kampanja elettorali, jiġifieri l-aħħar ċans li wieħed jista' jiġbor id-dokument tal-vot, għad fadal ftit iktar minn 10,361 vot jinġabar. Liema dokumenti jistgħu jinġabru sal-ħamis f'nofs il-lejl miċ-Ċentru tal-għadd tal-voti fin-Naxxar għall-Maltin u l-Uffiċċju tal-Karta tal-Identità mir-Rabat Għawdex. L-ħiliet huma tal-ġbir mit-8 ta' filgħodu sa' satej mbagħad ikompli mit-3 sa' 9 ta' flaxija. Il-ħamis jibqa' sejr sa nofs il-lejl. Importanti li persuna tieħu karta tal-identità magħha. Fis-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar kien spjegat kif il-ħadd jibda s-sorting tal-voti fiċ-Ċentru tal-għadd tal-voti fin-Naxxar. Voti li se jkunu qed jiddeterminaw min se jkun qed imexxi lil pajjiżna. Madwar Malta u Għawdex se jkun hawn 608 kmamar tal-vot li f'din l-elezzjoni se jkunu differenti minn dawk tas-soltu e kif se jkunu strutturi magħmulin mill-kartun. It-turnout ta' kemm persuni minn dawk eliġibbli ħarġu jivvutaw se tkun qed toħroġ fil-11 ta' flaxija tas-Sibt, dan permezz ta' sistema ġdida ta' kif dan jinħadem. L-att tal-voti se jkun irrekordjat kollu b'sistema ta' kameras li ġew installati. Att tal-voti li se jkun qed isir l-aħħar darba b'mod manwali, dan hekk kif mill-elezzjoni li jmiss, l-att tal-voti se jkun qed isir b'mod elettroniku. Intant kien spjegat kif il-Kummissjoni Elettorali toffri wkoll għajnuna għal dawk li għal xi raġuni iħossuha diffiċli sabiex jivvutaw, fejn votant għandu jindika l-partit jew il-kandidat preferut tiegħu. Tana dawn id-dettalji l-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt. Jista' jdaħħal specimen ta' ballot paper u joqgħod jivvota bil-kwiet fil-cubicle bħal dik il-polza bħal specimen ballot paper. Jista' jkoll daħħal karta u meta qed jgħinuh li jsisa biex jivvota ikun jista' jaqra minn fuqha dak li għandu miktub. Imma jrid ikun hemm f'dak il-każ fejn jitlob l-għajnuna komunikazzjoni bejn il-votant u l-Assistant Electoral Commission. Komunikazzjoni qed nirreferi tista' tkun verbali u kemm bis-sinjali. Huwa importanti li wieħed jiċċekkja l-karta tal-vot u jaċċerta ruħu li hija valida qabel jivvota. Biex tkun valida fuq naħa ta' wara jrid ikun hemm it-timbru tal-Kummissjoni Elettorali. Magħha ħajkun hemm timbri oħra tal-partiti. Imma t-timbru uffiċjali illi jagħmilha valida dik il-polza huwa t-timbru tal-Kummissjoni Elettorali u dan it-timbru normalment ikun jikkonsisti f'żewġ itri jew numru itra. Fil-postijiet tal-votazzjoni tingħata preferenza lil dawk li ma jkunux jistgħu joqogħdu ħin twil fuq saqajhom. Dawk il-persuni li għandhom iktar minn 75 sena jitlu bi-stretchers, wheelchairs, dawk il-persuni il-ġurnata kollha jistgħu jaqbżu l-kju. Imbagħad għandek kategoriji oħra persuni li għandhom il-karta anzjan imma m'għandhomx 75 sena jistgħu jaqbżu l-kju minn wara s-sija ta' l-ofsinhar sal-5 ta' l-ofsinhar u dawk il-persuni li għandhom ċertifikat ta' tabib li ma' ċertifikatu jkun anke maħruġ mill-Kummissjoni Elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali tipprovdi isa l-stationery u t-tabib tagħhom jiffirmalhom fuq dak iċ-ċertifikat. Dawk il-persuni jkunu jistgħu jaqbżu l-kju mis-sija ta' l-ofsinhar il qudiem. Intant il-ħamis, jumejn qabel it-3 ta' Ġunju, ser jivvotaw 3,861 assistent tal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll ser isiru l-votazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei, Serent Nimamo, Kerin Grek, Mount Carmel u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-qraba li huma fil-possess tad-dokumenti tal-vot ta' qrabathom rikoverati fl-isptar għandhom joħdulhom sal-4. Dan minħabba li l-ħamis l-aċċess fl-isptar se jkun ristrett. Se jivvutaw fl-isptarijiet ukoll dawk il-persuni li sa tnejn li għadda fis-6 ta' filgħaxija kienu għadhom rikoverati fl-isptar u laħqu ħarġu fil-ġranet ta' wara. Dawk li daħlu l-isptar wara din id-data se jivvutaw fl-iskejjel rispettivi nhar is-Sibt li ġej fejn se jiġu provduti trasport mill-isptar għall-lokalità.